B'investiment ta' 130,000 euro inbidlu l-ewwel 10 karozzi tal-Pulizija fid-distretti bil-pjan li jinbidlu 50 oħra fix-xhur li ġejjin. L-Ispettur Jeffrey Scicluna mill-Assa tal-Belt Valletta sostna kif karozzi ġodda bl-aħħar teknoloġija jiswew daqs mitqlu deb fil-ġlida tagħhom kontra l-kriminalità. Qal li l-vetturi għandhom bosta funzjonijiet fosthom rondi, rapporti u ġar ta' persuni arrestati. L-Ispettur spjega d-deċiżjoni li l-korp imur għal karozzi iżgħar minn dawk preċedenti. Fir-rigward tad-daqs tagħhom, wieħed irid iqis li il-vetturi mhux dejjem jintużaw f'main roads u f'toroq wisejn, ġifieri dan għall-maġġoranza tax-xogħol tagħhom ħajkun jinvolvi xogħol fl-ibliet u rħula Maltin, ġifieri dan għandek qed nitkellmu fuq toroq dojoq fejn jiena nemmen li dawn se jkunu iktar utli fis-sens ta' manuvrar tal-vetturi. L-Ispettur Scicluna sostna kif l-ASES flimkien mad-distretti implementaw strateġija li permezz tagħha qegħdin jiġu solvuti iżjed każi ta' kriminalità permezz ta' patrols. Norganizzaw il-patrols aħna ma jsirx bl-ammen, dan ikun hemm analiżi tal-istatistika tagħna, minnhom jiġu identifikati dak li aħna ngħidulhom hotspots, jiġifieri problemi speċifiċi f'areas differenti u x-xogħol jitqassam f'dak is-sens. Meta inti tenforza bil-patrols daw il-hotspots għandek iktar ċans jekk inti għandek area fejn jinsterqulek il-vetturi, eżempju serq minn ġewwa vetturi, iktar għandek ċans li taqbad il xi ħadd fil-fatt. Iżda fuq kollox, l-aktar ħaġa importanti għall-Ispettur Scicluna ili jiżdied il-kuntatt maċ-ċittadin qal li bħalissa d eżerċizzju biex jiddaħħal il-kunċett ta' community policing. Ġew identifikati uffiċjali tal-Pulizija fejn dan apparti x-xogħol tal-Pulizija, parti minn xogħolhom se jkun sabiex jorganizzaw laqat u meetings mal-komunità biex bekk aħna jkollna iktar rispons min-naħa tagħhom. Biż-żieda ta' dawn il-vetturi se tiġi modernizzata u imsaħħa l-flotta preżenti fil-ferat kollha tal-Pulizija mhux biss fid-distretti, iżda wkoll fl-iskwadri speċjalizzati.